Id-dawl tax-xemat intfew, ir-ritratt tneħħa, imma jien se nibqa' nixel it-tama għal iktar sigurtà fuq il-postijiet tax-xogħol u biex issir ġustizzja. Din kienet l-aħħar stqarrija li għamlet Isabel Jean Paul Sofia wara li fil-lejl bejn l-erba' u l-ħamis tneħħew ir-ritratt ta' bina u x-xemat li kienu tpoġġew quddiem Kastilja l-erba' filgħaxija. F'post fuq il-midja soċjali Jean Paul kitbet li dak li seħħ matul il-lejl mhux se jaqtala qalba biex tkompli twassal il-messaġġ tagħha. Sostniet li se tibqa' tinsisti sal-aħħar nifs ta' ħajjitha biex issir inkjesta pubblika u biex il-familji ta' kull min jitlef ħajtu fuq il-post tax-xogħol ma jkollhomx għalfejn jgħaddu minn dolur żejjed. Isabel kitbet li ma tridx li bina jkun mital xejn u qalet li l-ħajja hija prezzjuża wisq biex tintemm qisu xejn mhu xejn f'dan il-pajjiż. Hija talbet biex kulħadd jibqa' maqud bħala poplu f'kulur wieħed, il-kulur tal-imħabba għal Jean Paul. L-erba' filgħaxija Isabel Bonnici flimkien ma' qraba ta' Jean Paul poġġew ritratt ta' żagħżugħ quddiem Kastilja sabiex ikomplu jgħaddu messaġġ favur li tinfetaħ inkjesta pubblika u jkun stabbilit min kien responsabbli għal din it-traċedja. Jean Paul Sofia tilef ħajtu traġikament fit-3 ta' Diċembru li għadda f'sit ta' kostruzzjoni f'Kordin. Isabel Bonnici trid li sseħħ ġustizzja biex tkun taf verament x'wassal għat-telfa ta' bina. Iżda mhux biss, dan għaliex permezz ta' inkjesta pubblika jsiru wkoll rakkomandazzjonijiet biex jiġu emendati jew introdotti liġijiet ġodda biex ħadd ma jgħaddi minn dak li għaddejja minnu bħalissa Jean Paul. Intant fuq il-midja soċjali l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kiteb li minflok jipproteġi l-ħbieb ta' Kastilja pajjiżna għandu jipproteġi lil uliedu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista staqsa kif tista' tibqa' twebbes rasek u kif tista' saħansitra tneħħi ritratt ta' vittma mqiegħed quddiem Kastilja minn ommu stess li kull ma trid hu li toħroġ il-verità kollha dwar il-mewt ta' bina. Tenna li l-Partit Nazzjonalista qrid il-verità kollha u għalhekk se jibqa' jsostni bis-saħħa kollha is-sejħa ta' Jean Paul Sofia għall-inkjesta pubblika, xi ħaġa li Roberta Bela qed jibqa' jirreżistija.